Anke jekk il-Gvern jaf li jista' jiffaċċja proċeduri legali kontrih fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, il-mod li bih tal-kuntratt tal-isptar il-ġdid tal-onkoloġija jista' jikser id-Direttiva Ewropea tar-rimedji. Direttiva ntiża li tagħti rimedju veloċi u effettiv lil min iħossu żvantaġġjat inġustament f'loti ta' kuntratti pubbliċi. L-4 News żvela li l-kumpanija tal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo ingħatat il-kuntratt biex tibni l-isptar tal-kanċer, sptar importanti ħafna l pajjiżna. Kuntratt ta' 35 miljun euro li ngħata l-30 ta' Novembru u ħadd mill-offerenti l-oħra ma ġie infurmat. Tant li dan l-istazzjon jinsab infurmat li l-offerenti illi tefgħu l-offerta tagħhom għal dan il-kuntratt kellhom isiru jafu minn fuq l-internet. Dan il-każ huwa simili ħafna għal dak tal-Power Station ta' Dellimara li wkoll huwa mdaħħal fih Zarem Vassallo. F'każi bħal dawn meta jingħata kuntratt pubbliku jiskatta żmien li fih min ħossu li ġie żvantaġġjat jista' jappella mid-deċiżjoni. Fil-każ tal-Power Station ta' Dellimara li biex jingħata lil BWSC kellha tinbidel il-liġi, il-Gvern kien tal-kuntratt mingħajr ma qal lil ħadd. Dan wassal biex dawk li ħassewhom żvantaġġjati ma kienx fadlilhom ħin biżżejjed biex jappellaw mid-deċiżjoni. F'dan il-każ apart il-konsorzju ta' Zarem Vassallo format minn kumpaniji lokali bla esperjenza fl-isptarijiet tal-kanċer kien hemm ġganti oħra fl-attrezzar u l-provista tal-magni għall-isptarijiet. Fosthom il-Hospital Building and Technology Skar u l-Gammo, it-tnejn li huma speċjalizzati fl-isptarijiet.